Bħallum 70 sena ġiet ippubblikata d-Dikjarazzjoni Universali tad-Drittijiet tal-Bniedem. Din id-dikjarazzjoni mhix sempliċement biċċa karta jew tifkira storika, imma huwa dokument li jibqa' ħaj u fundamentali għal kull wieħed u waħda minnha. Kull ċittadin għandu jkun konxju ta' drittijiet u l-obbligi tiegħu minn u lejn is-soċjetà. Iżda jrid ikun l-istat li f'sistema verament demokratika ikun il-garanzija assoluta ta' dawn id-drittijiet. Fi stqarrija maħruġa mill-kelliema għall-oppożizzjoni dwar id-drittijiet indaqs il-libertajiet ċivili u drittijiet taċ-ċittadin, Claudette Buttigieg qalet li f'pajjiżna għalkemm fid-deru fil-karta nistgħu nidhru pajjiż li jista' jiftaħar bl-avvanzi fid-drittijiet tal-bniedem, il-korruzzjoni, in-nuqqas ta' governanza tajba u t-teddida kontinwa għas-saltna ta' dritt qed ingħawru mill-vera drittijiet fundamentali tal-bniedem f'pajjiżna. Filwaqt li l-ewwel artiklu ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem jiddikjara li kull persuna titwieled ħielsa u ugwali fid-dinjità u d-drittijiet, l-istess artiklu jfakkar ukoll li kull persuna hija monija bir-raġuni u l-kuxjenza u li għaldaqstant għandha taġixxi fi spirtu li aħna l-kol aħwa. L-Uffiċċju tal-Kummissarju tad-Drittijiet tal-Bniedem fih dan in-Nazzjonijiet Magħquda jagħmilha ċara li l-korruzzjoni fejn il-ftit jiffangaw minn fuq dar il-ħafna u n-nuqqas ta' governanza tajba fejn tirrenja n-nuqqas ta' trasparenza huma ksur dirett ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem għaliex stat li jkun mifni b'dawn il-pjagi ma jistax jiggarantixxi id-drittijiet tal-iktar membri vulnerabbli li hu suppost qed jindokra. Il-Partit Nazzjonalista iħeġġeġ lil membri kollha tas-soċjetà Maltija biex jarfu l-fraġilità tad-drittijiet tagħhom u ma jkunux passivi lejn min joħolqilhom teddida kontinwa għall-istess drittijiet. Ifakkar ukoll li l-Istat għandu responsabbiltà li jiggarantixxi kull dritt lil kull individu f'pajjiżna, iżda dan ma jistax jagħmlu meta huwa mifni b'każijiet lampanti ta' korruzzjoni u ksur tas-saltna ta' dritt.